It-tnejn filgħodu beda l-ġuri tar-Rumen Antonel Dobre li qed ikun akkużat li qatel l-Sudanis Osama al-Shazliyaj. Il-każ seħħ fi 17 ta' Marzu tal-2012 f'bar f'Paċeville. Fil-qorti, il-ġurija semet kif dakinhar tal-aċċident Dobre kien qiegħed f'bar flimkien ma' sieħbu Radu Rika. Intqal kif kollox beda wara l-Sudanis laqat fiżikament lil sieħeb Dobre b'konsegwenza li dan infaraġ. Ftit wara, Dobre u Rika ħarġu mill-bar u hawn kienu avviċinati mis-Sudanis. Kien f'dan il-mument li Dobre tad-daqqa ta' pon lis-Sudanis li kawżatek waqa' u ħabat rasu mal-bankina. Dan b'konsegwenza li spiċċa b'emoraġija f'moħħu u kiser l-iskutella ta' rasu. Is-Sudanis kien instab fadira dem barra l-klab f'Paċeville u miet 4 wara fl-isptar Mater Dei. Fl-ewwel jum tal-ġuri l-avukat Nadja Tart mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali irrimarkat li din ix-xena se tintwera lill-ġurija permezz ta' filmat b'CCTV kamera li ttieħed dakinhar. Irrimarkat ukoll kif is-Sudanis kien fih raġel iżda d-daqqa tant kienet b'saħħitha li fil-filmat jiderjaqa' qisu xkora patata. Fil-qorti, intqal ukoll li 5 sigħat wara l-inċident iż-żewġ Rumeni ħarbu lejn ir-Rumanija. Għalkemm jidher li meta Dobre skopra li l-Pulizija Maltija kienet qiegħda tfittxu ħaseb biex jiġi lura Malta. Hawn kien arrestat fl-ajruport tar-Rumanija bis-saħħa ta' mandat Ewropew li kienet ħarġet il-Pulizija Maltija. Dobre qed iwieġeb mhux ħati tal-akkużi kontrih. Il-ġuri huwa preseduż mill-imħallef Antonio Mizzi u dan huwa l-ewwel ġuri tiegħu.